Jien qiegħed hawn biex niddefendi lill-poplu, biex naħdem għal ġid tal-Maltin u l-Awċin. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta kien intervistat fuq l-istazzjon F-Living fejn spjega kif hu qiegħed fil-politika sabiex ikun il-vuċi tan-nies. Tant illi fil-perjodu qasir kemm ilu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista isaħħaħ il-politika tiegħu propju grazzi għal kuntatt dirett illi qed ikollu fil-lokalitajiet mal-familji Maltin u Awċin. Alex Borch tkellem fost l-oħrajn dwar il-4-day work week u kif għandha ssir diskussjoni fuq temi bħal dawn. Ħalmet fuq il-4-day week, ejn iddiskutuha, ejn nitkellmuha. Għaliex ħanqod nibża? Nitkellmuha. Jekk naqblu magħha, naqblu. Jekk ma naqblux magħha ma importax, ma jfissirx li jiena skorrett. Kenna ħsieb taħdem jew ma taħdemx u mbagħad naraw minn hemmhekk. Imma irid ikun hemm diskussjoni, aħna qegħdin hawnhekk biex niddiskutu fil-Parlament. Qegħdin hemmhekk biex niddiskutu, mhux biex noqogħdu nibżgħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem fuq ix-xogħol li jwettaq barra minn xtutna fejn spjega li fi Brussell huwa marsa biex jara propju x'jistgħu jiggwadanjaw iċ-ċittadini, il-ħaddiema u l-familji Maltin. Fl-intervista ma' Karl Bonaci huwa ddikjara li mhux minnu illi tela Brussell jitkellem kontra Malta. Tantu hekk li Robert Abela offrilu sabiex jitla miegħu bil-private jet. Jekk dan Robert Abela fehim minnhom qed jgħid illi ħed nitelgħu biex ngħidu kontra Malta ġo Brussell. Jiena kieku ma kontx nofri. Ġifieri naħseb illi kien konxu li jiena ma kontx nitla Brussell biex ngħid kontra Malta, la offri li biex nitla miegħu, għaliex kieku jien il-Prim Ministru naf li l-kop tal-Oppożizzjoni qed jitla Brussell jgħid kontra Malta qas biss kont nofrilu li jitla miegħu bil-private jet. F'din l-intervista semma kif Robert Abela u Clyde Caruana mhux qed jaqblu fuq it-trasport tal-massa. Hija ħasra li anke minn tal-Gvern qaqqas jafu x'iridu. Jien għandek il-Prim Ministru qed jgħid illi possibbli, għandek il-Ministru tal-Finanzi qed jgħid impossibbli, għandek żewġ persuni kruċjali fil-Gvern illi qed jgħidu l-kontra ta' xulxin. Ġifieri aħna qed ngħidu ejja niddeċiedu, ejja jkun hemm diskussjoni, mhux inħawdu l-imħuħ tan-nies bħalma qed jiġi minn tal-Gvern. Ejja nagħmlu diskussjoni, ejja naqblu fuq pjan. Intant huwa tkellem ukoll kif se jkun qed jirrikonoxxi dak illi se jsir tajjeb fil-baġit nhar it-tnejn iżda jrid jara illi l-isfidi tal-Maltin u l-Awċin jiġu indirizzati. Jiena nieħu gost illi l-ġid ikun hawn dejjem, irrilevanti min ikun fil-Gvern. U anke fuq il-kwistjoni tal-budget, jekk ħajsir budget illi jkun hemm proposti tajbin, jien rikonoxxihom. Però faħħa jkun hemm ħażin jew faħħa jitħalla barra, jiena ħansemmihom dal-affarijiet, ġifieri rrid nara li l-iktar punti kruċjali f'pajjiżna jridu jiġu indirizzati. Alex Borch fakkar kif kien propju l-Partit Nazzjonalista illi kabbar is-settur tal-farmaceutika u li huwa impossibbli li jkun kontrih. Iżda hemm persuni fosthom dawk illi jieħdu l-mediċini tal-ADHD illi għandhom bżonn l-attenzjoni fejn jidħlu l-mediċini ġeneriċi. Li ridna ngħidu, jiġifieri tafx nistaqsik Karl. Saqsi lil persuni, il-pazjenti li tfal hemm barra illi ħafna drabi jkollhom bżonn ċertu mediċina. Illi l-generics ma jaqblux magħhom. Mhux għax huma kwalità u mhux kwalità llum. Il-generics u l-originator drugs għandhom l-istess bioequivalence. Bioequivalence jiġifieri jkollhom l-istess ingredienti u jkunu simili ħafna. Ġast ikun hemm differenza fil-prezz. Però hemm generics illi għal ċertu kondizzjonijiet ma jaqblux mal-pazjenti. Jiġifieri llum għandek anke każijiet l-Ombudsman fejn urew illi kien hemm persuni bl-ADHD pereżempju li xin jużew il-generics għamlu l-effetti għal. Intant, Alex Borch tkellem ukoll dwar il-proprjetà affordabbli, l-għoli tal-ħajja, iż-żieda fil-popolazzjoni u anke r-rata ta' fertilità illi naqset.